Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Miniso, Amrita Food Care and Wellness Center, The Imperial Slima, Banderas, the icon for hair. 你好，名靠优品。 Hello, Miniso. That's your call, Miniso. Miniso. The Icon, the new fragrance by Banderas. At the very heart of Slima, a luxurious and affordable care home like no other, The Imperial. Unique, special, just like you. The Imperial. Live life with us. Rafael Samud, grazzi tal-li il-qajt l-istadina tijaj biex tiġi. Fu kellimni naf li inti bniedem li ma tiqaf qatt dejjem on the go, dejjem għandek x'tagħmel, ġifieri vera napprezza li sibt il-ħin biex. Grazzi tal-istedina. Inti tmexxi ir-ristorant tiegħek, però qabel ma nitkellmu fuq ċertu affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' ristorant tiegħu Malta, primarjament jiena rrid nagħmellek din l-intervista għax inti tmexxi il-Victory Kitchen. Ekku. Issa l-ħafna nies ta' ċertu età kif jisimgħu il-kelma Victory Kitchen jafu Ftakru lura fil-gwerra wara żmien tal-gwerra ekku. Eżatt. U ma jafux li għaw Malta għaw il-Victory Kitchen. Mela, ejja nibdew mill-bidu. X'inhu l-Victory Kitchen? X'tagħmlu? Mela, il-Victory Kitchen kif issemmi jisimha mill-ewwel tgħidlek il-Victory Kitchen ta' wara l-gwerra. Fi żmien il-gwerra u anke wara l-gwerra kien hemm il-Victory Kitchen li kienu jsajru bażikament għan-nies fil-bżonn. Il-Victory Kitchen tal-lum hija eżatt l-istess ħaġa. Aħna kċina u operat volontarjat fej kuljum insajru u waslu l-ikel lin-nies ġo pajjiżna li m'għandhomx forsi biex m'għandhomx il-kapaċità, m'għandhomx il-flus, m'għandhomx il-faċilitajiet fej isajru u jieklu bażikament u jgħixu. Ġifieri aħna nitlu bdejna fil-kriżi tal-COVID. Okay? Qabel ma nibdew kemm tqasmu kuljum, kemm issajru iklit fil-ġimgħa? Fil-ġimgħa bħalissa din nimmissu mal-1200. Jiġifieri qegħdin nitkellmu qisu 200 bej wieħed u ieħor kuljum. Iva. U daw tqasmuhom kuljum. Kuljum. Li nagħmlu bażikament. Eżatt, aħna nagħtu ikla kuljum, però li nagħmlu biex innaqsu l-loġistika peress li Malta mhux ħafna traffic u affarijiet hekk. Nipprovaw inqasmu l-pajjiż fit-tnejn bażikament u kull jumej nieħdu rotta. Ġifieri pereżempju Monday naqbdu mis-Central South u Tuesday naqbdu n-naħa l-oħra. U mbagħad nerġgħu mmorru lura Wednesday, eċetera. U tuhom li kellha l-jumejn. Eżatt. Ikelli huwa frisk allura li jista' jibqa' fil-friġġ. Ġieli jkun hemm element ta' ikelli jkun ifriżat ukoll. Ġifieri dak li jkun jista' jħalli fil-freezer u jaqala jisaħnu u jagħmel meta jrid. Kif tiddeċiedu min għandu bżonn dan l-ikel? Mela, dik mhix xogħolna. Aħna naħdmu ħafna ma' fondazzjonijiet oħrajn li ilhom fis-settur żmien twil. Hemm proċess ta' vetting li jsir min-naħa tagħhom, ġifieri anke jekk in-nies jaffaċċjaw lili dirett, dejjem ikolli ngħaddihom minn dal-proċess biex naraw li mhux inti tgħaddihom, inti tirreferihom. Mhuwiex le. M'għandix il-mezzi biex nagħmilha u m'għandix il-kapaċità biex nagħmilha. Però dawn in-nies ikunu jafu malajr u quite quickly jindunaw li vera dawn in-nies ġenwini jew isma' jippruvaw jfottu, eċetera. U fil-verità sa dil-ġimgħa badna min kienet ifottina dik il-verità ġifieri anke bil-vetting process xorta jaf issib il-min jipprova jfotti. Mhix ħaġa sabiħa u għax inti jekk qed tiftakar li qed tieħu post forsi ħadd ieħor li vera jkollu bżonn. Diki, u speċjalment wara li tkun taf li ma dal-bniedem tkun ilek tagħmel pereżempju xhur f'kuntatt miegħu tara kif inhu eċċetera mbagħad issir taf li ma kienx ġenwin. Tħossa fis-sens tħossa mhux xi ħaġa personali imma xi ħaġa bla sens meta kif qed inti taf li forsi ekku taf li hawn ħadd ieħor li vera kellu bżonn u forsi għattilhom le minn dak iż-żmien l għax m'għandekx il-mezzi u m'għandix is-support finanzjarju li kellna.
U fil-istess ħin hemm min qed ifottik kera, iva. Inti għatli li da volontarjat, ok? Naf li l-lum ħdimt ħafna biex iġiba NGO, fil-fat nitkellmu kol il-proċess li kellek taddi minna, pero xi kemm ikolkom bżonn flus fix-xahar biex tmexxu il-Victory Kitchen? Mistoqsija tajba. Ħanajdlek, sa-2022 l-operat kienet tiġina bisu daqqa ta' 15,000 fix-xahar. Biwet u jħor dejjem. Minn dak iż-żmien law nbidlu ħafna affarijiet, ġifieri kulħadd għadda mill-inflazzjoni, kemm fuq l-ikel, kemm fuq proprjetajiet, repairs, pagi, kollox tela. Ġifieri dawk ħassejnihom, però fl-istess kien indunajna li kif daħlet l-inflation ma kellniex il-backing finanzjarju biex inkomplu għaddejn bl-istess numri ta' service users li kellna. Sfortunatament kellna naqsuhom. Naqqasnihom b'mod organiku, ġifieri ma keċċejna l-ħadd mis-servizz biex nagħmluha ċara. Il-mod kif sar huwa li meta n-nies ġew fuq saqajhom iċemplulna jgħidulna sma' din familja ta' 6 u rġajna sibna xogħol m'hemmx għalfejn tibatulna iżjed ikel ma daħħalna l-ħadd ieħor flokhom. Jiġifieri it-tnaqqis kien mod organiku, mod naturali, mhux aħna badna keċċejna n-nies minn fuq il-lista. Interessanti kif din l-inflazzjoni li ħanitkellmu fuq aktar tard u kif affettwat ir-ristoranti Malta u l-ikel għaw Malta wkoll taffettwa organizzazzjonijiet bħal daw li inti tixtieq tgħin imma mbagħad tiġi f'punt fejn ikollok idejk marbuta. Jiġifieri inti kif tiffinanzja il-Victory Kitchen? X'jagħmel Rafel? L-ewwel net il-Victory Kitchen biex insemmi l-ħadd ieħor huwa mmexxi mhux minni biss, imma għandi wkoll l-Andrew Arrigo li u hemm nies oħrajn ukoll ġifieri fuq wara, però nista' ngħid li jiena u Andrew il-żewġ nies prinċipali fit-tmexxija fil-operat. Kif nagħmlu biex nġibu l-finanzi? Niġru wara n-nies. Nies ovvjament li jkunu targetjati għax iħobbu jagħmlu ċertu CSR, ikollhom kumpaniji forsi. Sponsorships. Exactly, ikollhom kumpaniji pjuttost kbar, forsi għandhom jifilħu minn fejn jgħinu u nafu li huma nies li jħobbu jagħtu lura lis-soċjetà. Però iva, ukoll anke ġast biex niġbru finanzi fih full-time job tista' tajġieli. Skur, għax inti titmur, titgħamilhom presentation, tibgħat tiġri warajhom, mbagħad nafu tiġbor il-flus, u mbagħad dak li tkun forsi offrejtilhom għal corporate package kif ngħidula aħna titali issir, ġifieri mhux ituk il-flus biss, but then you have to go ahead, give back to the company. Min forsi kull ma jkun irid daqsxejn ta' exposure, min ikun irid hands-on activity jiġi staff hemmhekk, eċċetera, ġifieri hemm xogħol li tisir wara xorta. Communication, marketing, kollha affarijiet li jieħdu l-ħin. Inti għadek tgħin fil-kċina jew issa fil-Victory Kitchen nkun qed nikdeb jekk ngħid iva le. M'għandniex. Għandi restaurant, eċċetera, però għandi ġiex kokijiet li ilhom mill-bidu li qegħdin jaħdmu fuqha full time, ovvjament għandhom paga ta' full timers. Morru lura, kif ġiet dil-idea tal-Victory Kitchen? Min fejġi? Kif ħoloma, Rafel? Maħlomtix waħdi. Mela li ġara fil-bidu tal-Covid, jiena bir-restaurant ovvjament tal-Una, konti għat id-dar u kull jum kont nitkellem ma' ħabib tiegħi kien jaħdem l-isptar. U kienu jgħarax ovvjament kienu f'pożizzjoni daqsxejn vulnerabbli bħala ħaddiema u kienu pjuttost qed jaħdmu żejjed, kellhom ħafna overtime, ħafna kondizzjonijiet diffiċli ta' ħafna pressure. U aħna konna din id-dar ma nagħmlu xejn. U idea ġabet l-oħra u għall-isma li għalfejn ma sajrux għan-nies li forsi qegħdin bil-bżonn, għalli għax naf żgur li bħalissa jinqalgħu ħafna familji li minn m'għandux iżjed xogħol, minn ma jaqax taħt il-benefiċċji tal-gvern, eċetera. U għatlu idea tajba ħafna. Insomma, mill-għada bdejna naħdmu fuqha, ċempit il-staff tiegħi li kienu impjegati miegħi dirett, għattilhom isma' guys għandi dil-idea, min irid jagħti semu. U kulħadd jisu għalli isma' iva. U f'dak il-punt imma ma kienx hemm sponsorship xejn. L-ewwel xarejn nistgħu ngħidu l-unika sponsors li kellna kien hemm sponsorship, mhux sponsorship finanzjarju. Jiġifieri mill-ewwel aħna għamilna ħabbarna li ħanniftu dal-Victory Kitchen għal żewġ raġunijiet.
L-ewwel waħda biex dak li għandu l-bżonn jista' jiġi kontakti għana u nippruvaw ngħinuhom, u tieni waħda biex ovvjament dak li min ikun jista' jgħinna wkoll. Fil-bidu bdejna noħorġu ċertu xogħol minn ġewwa għax kellna ħafna xogħol li rid joħroġ xorta. You have perishable goods that need to... Iġifiet nitkellmu stock li kellkom fil-friġġijiet, fil-freezers. Eżatt, li hemm limita kemm jista' jibqgħu hemm, u għadna aħjar imur in-nies li għandhom bżonn milli narmu dejjem. Milli narmu, iva. U kellek nies li taw l-stock tagħhom ukoll? Kelli ħafna nies ukoll, kelli ħafna nies, ristoranti, supermarkets, suppliers, ħafna nies. Għamilna l-ewwel xarej biex intik idea aħna morna minn l-ewwel ġimgħa fejn ħriġna forsi 80 ikla, għattini ġimma li ħriġna 400 u n-numru baqgħet tikber, ġifieri bidin fl-ewwel 3 xhur naħseb bdejna noħorġu 2000 ikla kważi fil-ġimgħa. U fuqhom, jiġifieri sparat, bħala kunċett sparat kien hawn il-bżonn, kien hawn ħafna organizations oħrajn li huma nies li stajna nafdaw anke mill-vetting process li semmejt qabel li bdew jagħtina xogħol bil-mijiet letteralment. Għax fil-fatt jiena meta tkellimt miegħek inti semmejtlu wkoll li kien hawn nies li kienu ilhom jiġu sponsorjati, familji li forsi għandhom bżonn, li kienu ilhom jiġu sponsorjati minn kumpaniji għal żmien twal, però kif ġie l-COVID daw anke l-kumpaniji waqfu jisponsorjawhom. Ekku 100%. Ħaġa li saret, kellna ħafna NGOs Maltin li kellhom l-istess corporate sponsors għal 10 snin, 15 sena. Sfortunatament daw il-kumpaniji bil-COVID kif laqtet li jenna b'mod finanzjarju, l-ewwel ħaġa li tittamel tibża l-kumpanija tiegħek ma tafx. Kemm ħaddum il-COVID, kif ħajmorru l-affarijiet exactly, charity begins at home, u naturalment daw in-nies jieħdu ħsieb il-kumpanija tagħhom. X'ġara allura daw l-NGOs li kienu jgħinu għal tant żmien f'daqqa waħda ġew bla finanzi, ġew bla flus, bla backing. Allura hemmhekk provajna nitlu aħna wkoll ngħinu daqsxejn jekkux blikel, jekkux mod finanzjarju, eccetera, jew anka just simply networking biex dak li jkun nlaqgħuh ma' sponsor ġdid. Għatlu koll li tgħinu koll lil xi pensjonanti? Ħafna. Ħafna. Ma servihomx. Ekku, kien hawn ċertu parroċċa ħana jgħidu hekk li fetħulna għajnejna xi sente ilu li ħafna mill-pensjonanti sfortunatament il-pensjoni tagħhom iwaslilhom għal dawk it-3 ġimgħat tax-xahar, però l-aħħar ġimgħa jkunu daqsxejn msalbin. Ġifieri hemmhekk tħallna aħna u naraw li dejjem għall-inqas ġimgħa fix-xahar nattulhom l-ikel. Jekk nattulhom l-ispiża tal-ikel jafu li huma ħajgħaddu. U dik kienet biżżejjed tal-jum u aħna ovvjament konna kuntenti nagħmluha. X'inhi l-ikbar sodisfazzjon tiegħek? Naf li dwar waqt il-COVID inti tajt ħafna mill-ħin tiegħek. Ekku. Ħafna ħin qabel ma ġiet VO. Naħseb l-iżjed moment ta' soddisfazzjon kienet meta pjuttost wara l-COVID jew lejn l-aħħar tal-COVID meta daw il-familji li konna jidna ngħinu u sirna nafu bdew jibgħatu wieħed wara li ieħor jgħidu isma' rġajna x-xogħol aħna m'għandniex bżonnkom iżjed jew raġel reġa' sab xogħol ġdid u affarijiet hekk għax dawk kienu success stories tagħna li ngħidulhom success stories għalfejn għax konna waqt il-proċess li qed nitimgħu nies eċċetera konna nibżgħu li ħejġu dependenti fuqna wkoll. U dik dejjem ħadna pariri mingħand organizzazzjonijiet oħrajn li ilhom jaħdmu da xogħol żmien twil u għallulna u għodu attenti li n-nies ma tuhomx wisq il-ħuta, tuhom il-qasba wkoll. Sibu l-bilanċ, qed tifhimni. U meta ndunajna li daw in-nies kienu ġenwini jgħidu isma' ħammur ir-xogħol grazzi ħafna jibgħatulna ritratt mill-familja. Tieħu pjaċir, tajt mela aħna wassalnihom għejnihom fejstajna u issa reġgħu qegħdin fuq saqajhom. Għax inti jisek l-involvement tiegħek kien mhux biss tal-ikel, imma kif tkellimna jisek hemm dak l-aspett personali li inti tħalt fih fejn għat li ġieli tirċievi telefonati mingħand nies semmejt li ta' Għandi hemm ċertu nies li għadhom iċemplu li sal-lum, ġifieri mhux ħafna għax issa n-nies il-ġodda li nonbordjaw b'mod ieħor, imma dawk li ilhom hawn mill-bidu naf li vera għandhom bżonn għall-iktar raġunijiet mill-ikel jew l-flus biss anke affarijiet mentali, eċċetera, dawk huma nies li nieħdu naġa paċenzja bihom. U jekk eċemplu naqbduhom u ġieli nieħdu ħsiebhom affarijiet oħra, ġifieri fejn hemm bżonn iva ngħinuhom nagħmlu aħjar nistgħu. Però issa li kif għadda żmien u fetħu dew jiftu jerġgħu ir-ristoranti, inti ddeċidejt li trid tirregola
il-Victory Kitchen. Ekku. U vera, u hemmhekk saret VO. Mela, il-VO saret pjuttost fil-bidu. Mhux Li xtaqna nagħmlu GNGO. Le, terġa' l-NGO u l-VO huma ħaġa simili ħafna, mela inti tirreġistra ruħok bħala NGO taħt il-VO, il-Voluntary Organization Office. U dik għamilniha kważi mill-ewwel, però l-problemi li bdejna nisfaċċjaw ħafna kienu ma stajniex niftu kont tal-bank għal volja konna VO. Affarijiet li llum il-ġurnata sfortunatament iduma ħafna, ġifieri għamilna l-ewwel sena u nofs li kellna il-finanzi qegħdin hemm però ma stajniex indaħluhom fil-VO. Kienet xi ħaġa daqsxejn li minn hemm minnaw irnexxilna naħdmu, però it just complicated life a lot more. Għax inti ma tistax taċċetta flus minn nies, Le, ma tistax. għax hemm ħafna red tape, tittoqgħod U attent. fl-istess ħin anke bħala trasparenza, eċetera, ridna nkunu kemm jista' jkun trasparenti, ġifieri ma rridniex naqbdu nieħdu flus, eċetera. Eżatt. Li xtaqna nagħmlu nkablu l-kċina u infatti bdejna naħdmu fuq proġett ta' kċina ġdida, però sfortunatament wara jisu sena u nofsentejn iġildu għal-permessi għatma tawamna. U deċidejna illi nżarmaw dak li konna għamilna. U int investejt. Investejna naqra flus u koll Iva. U kellek tħalli kollox warajk. Kellna nħallu ħafna minn dak warajna Iva. Nos investiment kellu jibqajem, sfortunatament, għax ċertu affarijiet la tagħmilhom ma tistax taqlaħħom. U badna u tajna rasna. Kienet daqxej daqqa ta' ħarta għalija u għal-Andru, għax għamilna żmien twil naħdmu fuqha. Nirringrazzja ħafna lil dak li kien sit il-kera ta' dal-post, għax meta nduna li ġejjin bil-problemi fuq il-permess ma mexiex mal-kuntratt u qatt ma żammilna 1 cent kera x'kieku beda jżommilna l-kera għal dawk is-sentej. Konna mmorru l-baħar, ġifieri vera hemmhekk sibna bniedem li qalbu kbir, jinduna li kareta u beżalina, għax dak li jkun seta' jafsek, sakemm tiġi darek mal-ħajt, però ħa paċenzja bina. U bdejna naraw tip ta' volontarjat lura, ġifieri it's nice. Pay it forward. Ekku. Namel id-dwejja li nkun naf li xi ħadd bħalek li qed jipprova tant jgħin il-ħadd ieħor u tispiċċa isek bil-bsaten fir-roti intu ukoll. Però għajt miex il-qudiem, sibt kċina oħra. Għajna nimxu l-qudiem, sibna kċina oħra. Li illum il-ġurnata ndunajna li anka minn aspett finanzjarju jaqbilna iżjed nopera minn dil-ċina, ġifieri maybe all things happen for a reason. Jiena nemmen dik nemmina, everything happens for a reason. We're moving on. Is-sena d-dieħla għandna pjanijiet kbar, rġajna biex naraw kif nistgħu nerġgħu nestendju daqsxejn l-operat, għax dis-sena tfajnija ħallejnija għaddejja kif inhi. Ma tantx kellna ċans nittakiljaw ċertu problemi li kellna. Aktar minn problemi kif taqbad tajt, jisu kellna lista ta' affarijiet li xtaqna nagħmlu però ma sibniex il-ħin nagħmluhom. Però s-sena d-dieħla qed nikkommettu kemm jiena u Andrew li ħanerġgħu nagħtu sprinta fil-Victory Kitchen u forsi tkunu tistgħu taċċettaw iktar nies però mhux ir-Rejfil, tikkuntattjaw lix ir-Rejfil. Eżatt. Importanti dik. Għax ovvjament mhux hekk imorru l-affarijiet. Vera. Però inti barra il-Victory Kitchen u barra dal-li tagħmel, irrakkontajt li kemm għamilt affarijiet oħra. Per eżempju, inti tlajt il-Lebanon. Iva. Tlajna l-Lebanon. Jien it-tip ta' bniedem li m'għandix kwit fajti kif semmejt fil-bidu inti. Vera, ma tantx. Inħobb nivvinta affarijiet kif nar li bat proġett u qed jimxi waħdu nerġa' narax dik ħanaqbad xi ħaġa ġdida. Fit-2020 ekku jista' jkun ninsa ħafna. Dati minn ixtajjeb. Fit-2020 meta saret esplosjoni kbira ħafna fil-Lebanon. Ovvjament kienet ħaġa xokkanti u ħabib tiegħi u xef ukoll Ħani Ħarb tal-Alibaba l-ksira li hu Lebanis. Kont kontaktjajtu, kont indunajt li qed jagħmel tip ta' karita biex nara kif nista' ngħinu. U għalli jisma' li aħna ħanitilgħu nhar il-ħadd li ġej. Dak kien naf 5 ijiem qabel pereżempju, jekk niftakar so. U għatlu x'għad titilgħu tagħmlu, għalli jisma' ħanitilgħu nsajru, bla bla bla, għalli għandi bżonn tim. Għatlu tlaqna. U ġbarna
u kien ħadem ħafna fuq għad il-bicċa xogħol ovvjament għax hemmhekk pajjiżu allura kellu dik l-aspett grinta mhux hekk. Għamilna ġimgħa niġbru l-sponsors, konna għadna ammont sostanzjali u tlajna lejn il-Lebanon. Għamilna ġimgħa insajru kuljum ġok ċejjen tal-World Central Kitchen li jekk qatt ma smajt bihom mhux illum il-ġurnata ma ilhom naħseb huma l-ikbar ċina volontarjata fid-dinja u da bażikament kull fejn ikun hemm xi krażi jekk hux naturali, jekk hux gwerra, eċetera, within a week they are set up u għandhom set up dinjali. Ġifieri mobile kitchen li Mobile kitchens, però ovvjament għandhom backings kbar on international level. Huma kbar ħafna. U aħna rnexxilna nitlu ġewġ mill-ċejjen tagħhom fejn konna nagħmlu bejn 8 u 12 siegħa kuljum insajru. Kemm kontu s-sajru? Naħseb konna nagħmlu probabbli bej 3,000 u 4,000 ikla kuljum minn ġoddi l-ċina. Issa bħal dik kien hemm xi tliet oħra mifruxin mal-Bejrut biss. Wow. Mela. Għal-kulkura tas-saqajn irrikorru għand Amrita fejn issibu nies u tamir professjonali għal-bżonn tiegħek. Amrita għal-servizz aħjar. Kienet, li rajna bajnejn għal-Lebanon kienet ħaġa kbira ħafna. Isek miexi ġo film, literalment. Għalfejn. Għax l-esplosjoni, kisret kull memmu kilometri kbar. Għas meta tmur ġo ċertu postijiet tal-gwerer ġieli ma tara il-distraction li kien hemm ħaġa kbira, ġablu ma nafx kemm il-100,000 karozzi minn ġo toroq dak it-tip. Kien hemm incredibly. Nibqgħu niftakru llum li nimxu ġo toroq il-binjadu qed jaqa' ta' ġimgħa wara. Naffaxxina ruħi għax m'għandekx biża tmur laqqas għandek. Le, ma kellix biża, pjuttost eċitament, għax konna ma minn sejjer, konna nafu li jaf x'inhu jagħmel, eċċetera, jien kieku kelli nitla' waħdi, forsi kont inkun daqsxejn ansjuż iva. Però u fl-istess ħin nagħmlu ċar li ma kontx tilaq ġew gwerra laqqas, displużjoni li ma kellix issir, sfortunatament saret, allura hemm dik l-element ta' sigurtà, forsi. Ejnt anki l-Ukraine. Ija, anke l-Ukrajna. U di kienet xaġa kbira wkoll li għamilt. Għajdinna x'għamilt. L-Ukrajna bażikament mela bħala gwerra għal xi raġuni affettwatni ħafna. Jew għax forsi għandi xi ħbieb minn hemm, jew għax bdejt nara tipo xi ħaġa ta' naħseb l-ewwel gwerra kemm inni ta' ċertu età li stajt naħseb fuq l-affarijiet so bdejt inħoss ħafna għall-Ukrajini. Ma' n-nies li ġew jaħdmu Malta li sirt naf, għalfejn kellhom jitilqu minn familthom. U dejna ngħidu kif nistgħu ngħinu bażikament. Barra l-Victory Kitchen għandna element ta' karità jew team ta' karità ieħor jismu Happy Initiative u taħt dat team xtaqna nagħmlu fundraiser għall-Ukrajina. Parti mill-proċess tal-fundraising kien il-content creation. U biex nġibu content creation u biex vera kif taqbad tajtem vera tażel fej ħajmorru l-flus li tiġbor. Għax imbilli tiġbor X amount ta' flus u tibatom u ta' xej sejrin. Isek qasu għerti tagħmel karità. Allura tlajna. Kienet safra ta' ħafna emozzjonijiet u. Mela, ejja ngħidu x'għamilna, x'għamilt inti biex tiġbor il-flus, iddeċidejt tagħmel. Li ħanitla l-Ukrajina. Tlajna? Alright. Għamilna fundraiser Londra. Eżatt, jiena fuq dik kont ħanitkellem. Għamilna fundraiser Londra. Għamiltu fundraiser Londra. U jiena saqsejtek għatlek għalfejn Londra u mhux Malta. Għax Malta konna għadna kif għamilna fundraiser sitt xhur qabel għal Victory Kitchen fejn għamilna rekord ġifieri ta' ġabra u konna nafu li konna ħammur nħabtu fuq l-istess bibien u daw in-nies kienu diġà tagħna jekk hux kumpanija jew bniedem personali kien diġà tagħna dak li kellu għal dik is-sena.
Ġifieri inti ħatmur lura 6 xhur wara, ħatħabbat fuq l-istess bib u jgħidlek isma' inti. Diġà għadek ġej. Fair enough, għandu raġun u tasemu. U aħna jiena dejjem xtaqt nagħmel xi ħaġa barra minn Malta. U qatt ma taqta' qalbek ġifieri. Inti dak hemmhekk ma nistax immur mela ħannara fejn ħammur biex niġbor il-flus. U ddeċidejt li mmur Londra. Li tmur Londra u tagħmel fundraising in Londra. Għajdilna x'għamilt. Mela, l-idea kienet illi nagħmlu tip ta' fundraising meal, tajjeb. Jien ovvjament chef, naturally l-affarijiet ta' tissir tal-service tal-ospitalità jiġu f'moħħi. U għadna ejjan sort of nikreaw kunċett. Jien għandi kuġinti tgħix Londra ilha hemm minn kienet żgħira ġifieri u taħdem fil-karità. Allura qatt mela jien l ħaġa li ħan nagħmel inċempelli ngħidel esma' għandi dil-idea kif se nagħmluha flimkien jew le, għax qatt mingħajrha ma jsir xejn. U għalt li iva, great idea, let's do it. Allura bdejna nibnu li dak iż-żmien imbieħ bħala The Maltese Michelin Feast. Michelin Feast għalfejn għax konna jiena li għat fil-Michelin Guide bir-restorant u t-tim tiegħi, tellajt in-nonni li għat il-belt ta' Jonathan Brinkat u l-Baħħija li tnejn dawk it-tnejn għandhom Michelin Stars terġa' allura jagħti daqsxejn iżjed prestiġjament eċetera lill-event. U għadna teams deċidejna ġurnata, setjajna menu u tlajna nsajru. Kemm kontu? Konna team ta' 24 b'kollox. 24 b'kollox. It was logistically kienet ħaġa kbira ħafna, sepp l-iktar event li kien fija logistics li għamilt sissa f'ħajti. Spiża kbira ħafna, ġifieri biex n-executjaw l-event kellna spiża ta' xi 60,000 euro, jew 70,000 euro, xi ħaġa u idkom kellkom bżonn tagħmlu dak il-flus. Plus il-profit. Plus il-profit biex tkunu tistgħu. Kien hemm ħafna pressure, ħafna ħsieb, ħafna dettall. Wieħed mill-ftit proġetti f'ħajti li konna għara x'għamil bidi. Mort nivvinta event Londra dak it-tip, u iktar minn darba konna għaddi minn ġimgħat li għatna mhux ħajnexxieli jew ħanitilgħu għal xejn jew mhux ħaniġbru l-flus. Però minn hemm minn hawn bqajna nirsistu. Ħadd li kell fil-baka. Kelli nismageli għalik kollu għajja. F'nofs il-preparazzjonijiet, il-loġistiki, indunajna u jew indunajt illi ħabba l-Brexit u kien għata d-deadline tal-Brexit, kien wasal id-deadline li ma jistaw xej jitilgħu minn Malta għal-UK any type of food li ġi mill-annimali, sekux butir, jew laħam, jew li jkun mill-annimal ma jista' jitla' xejn u aħna ovvjament ridna nagħmlu x-xogħol kollu Malta. Provajna ġifieri ħabbatna rasa mal-ambaxxata mal-MTA fuq għajnuna diplomatiċu biex jitla' diplomatic package jtuna ċertu x'ismu ma wasalna mkien. U ġimgħa qabel għattalhom isma' guys ma ġara xejn ta' nagħmlu waħda old school. 400-500 kilo ikel, ġablow boxes bil-dry ice, ġifiri temperature controlled, etc. In our bags, we're smuggling up the food. And umma telqu għabli fuq aeroplan fil-ħodu, għax ma stajx nibbukja kulħadd fuq l-istess aeroplan. U għatma ninsa tlajt fuq flight warajn fuq il-Ryanair, kienu 7:30 fil-ħodu u l-air hostess għattila ġibli double whiskey. Għax ma nafx ħana saġin sipli kelli u le. U kelli ġen kbir sa' kem wasalt l-aeroport u stajt inċempillom għax huma waslu kif qed ngħidlek sjaw nafsabli u jgħidu l-isma' għaddejna. Jimdejt nistenna messaġġ kif nixel il-mobile jgħidu l-isma' weħilna għadwana għadulna kollox, u mbagħad kien ikollna 36 hours biex insajru 5-course meal fuq żewġ menus differenti għal 140 ruħ, ġifieri. Konna nkunu purament situazzjoni. Eżatt. Għax kienu jafu li dak li qed tagħmlu biex tgħinu. U irnexxielek. U x'kemm irnexxielek tiġbor flus. Fl-aħħar tal-event għalaqna bi profit surplus ta' jisu 60,000 sterlina, ġifieri kemm iġiet minn 60,000 euro dak iż-żmien li għalina kienet suċċess kbir. Iktar milli għax is-somma tal-flus li bnejna network ġdid, network b'saħħtu ħafna wkoll li nafu jekk nagħmlu eventi ieħor Londra daw ħajjiġu żgur, so bdejna triq ġdida li ħatejna x'minn hemm nistgħu anke ngħinu xi darba familji Maltin biex niġbru l-flus, eċetera. So xi ħaġa tajba ħafna għalina. U ma tmort l-Ukraine? Mort l-Ukraine qabel. Okay. Dita Londra. Mela parti
il-pjanar u l-execution tal-event ta' Londra kienet li nġibu l-content ta' fejħanejnu l-Ukrajina. Ok, ġifiri mort l-Ukrajn. Biex dakinhar fil-għaxija, jekk nagħmel presentations biex ngħidilhom isma' il-flus tagħkom ħajmur għand dawn in-nies. Partikolarment meta tlajt l-Ukrajina kont mort ġo post ġo l-Borodjanka li jiġi fis-suburbs ta' Irpin li kien wieħed mill-ewwel postijiet li r-Russi kienu ħadu, kienu kisru. Biex wasalt jiena, l-Russi kienu ilhom xi 3 ġimgħat li marru lura, jew għal-inqas li l-Ukrajina ħadu dal-post lura u kien hemm Mental Institute li vera batuta l-Russi, ġifieri mħabbatuhom 20 sena lura, kien hemm abbuż kbir fuq dawn in-nies. U niftakar, jien bniedem li ma ħanx nibki, vera rari biex nibki, u hemm tlaq bidmuħ. Għax għandek nies, għandek miżerjament naħseb 150-200 ruħ. Nista' kull età, li qas jafu minn xi xaddew. Kif raw li l-naġem b'naqri kellu naqra twisties u hekk u naqra flokkijiet ta' Malta u daq ġennu. Sadaw għal ħares ngħidlek l-istat li d-dar kienet fija. Ġifieri jiena l-iktar post li emozzjonajt ruħi fit-trip ta' li kellna nitilgħu l-Ukrajina u għat jiena l-flus tiegħi, jew il-flus tan-nies li ħanniġbru l hekk irridu jmorru l-biċċa kbira. Ejna xi familji oħrajn ukoll imma l-biċċa kbira l-hemm tfajnihom. U għejnihom biex jerġgħu jibnu l-kċejjen, biex jerġgħu jibnu l-bedrooms, biex televisions, laptops għall-istaff. Kien hemm xi 80 ħaddiema laqas kellhom biex jaħdmu għax daw ħadulhom kollox. Ġifieri bdejna bil-mod hekk, ikel, mrinu kċina ġdida, għamilna ħafna xogħol magħhom hemm. Ħafna. Għamilt follow-up wara li tajtom? Għamilt follow-up, però mhux li tlajt jiena sfortunatament. Nixtieq u għad nisallum ngħid li ħanerġa' nitla' żgur, ġest sfortunatament ma kellix iċ-ċans. Biex titla l-Ukrajina pjuttost diffiċli ħafna. Aħna biex tlajna għamilna 36 hours traveling u 14 sija ġas ġo karozza nsuqu minn Poland għal Kiev. Apart il-fatt li din id-darba mhux bħal Lebanon. Le, ekku. Darba hemm il-gwerra u hija perikoluża wkoll. Hemm element ta' gwerra forsi iktar il-bot minn fej konna aħna issa u jisu mill-li nista' nifhem għax għandi ħafna ħbieb hemm u noqgħod inkellimhom biex nara kif huma l-familji tagħhom. In-naħa ta' Kiev u l-fuq jisu qatt daqsxejn, però iva, jibqa' war zone, there are no flights, logistical nightmare biex tidħol biex toħroġ. Aħna għamilna 5 sigħat il-border biss nistennew il-passaporti jiġu verifikati, jiġifieri ma tafx kienx affarijiet hekk, high military presence, air raids ta' spiss, jagħti breakfast ġol lokanda u ninżlu ġo shelter, għax air raid. Waqt li kont hemm. Waqt li kont hemm, mela. Jew tkun għaddej fit-taxi u hemmhekk għandhom sistema li meta jkun hemm air raid idoqlok il-mobile ukoll. Kull minn għandu netwerk ġol Ukraine ħajdoqlok il-mobile. Tkun ġo taxi u f'daqqa waħda jekk qegħdin 5 min nies, tisma' sirena fuq il-mobile. U għadna x'inhu ġej, tinħassa taf kif, u għallinna le dak għax qegħdin fil-viċini u whatever. U x'tagħmlu dak il-ħin? Xejn, u tibqassu, m'hemmx fejn tistaħba hemm. Bqajsu. X'biża. Ħajlek il-ħajja li għaddejn minna daw in-nies kollha jaħasra li għandhom pajjiżhom u b'xi gwerra bħalissa li qegħdin naraw il-Gaza pereżempju l-istess ħaġa, ħasra kbira. Fil-fatt. Ħasra kbira. Ekka tal-waqt jgħid li next project. Naħseb hemmhekk imbagħad toqtolni ommi. Naħseb il-mama mbagħad tgħidlek int ħatoqgħod bikwietek. Infatti meta kont ilha l-Ukrajina laqqas għattilhom mill-ewwel fejn kont sejjer. Ejja. Għax ovvjament kon naf li ħajkun hemm dik l-element li ma jkunux irridu l-immur. U kien diffiċli ħafna wkoll biex naqgħad tim minn nista' nieħu miegħi. Għax kelli bżonn nies kapaċi, però l-ewwel 4 bibien li ħabat fuqhom qalu li isma' ma nistax jew isma' nippreferi li ħabba ommi jew kien hemm ħafna minn dat-diskors. Però jiena ngħidlek proset li bis-saħħa tiegħek jiena xilek tlitejn in-nies Malta u nies anki barra minn Malta li għandhom bżonn. Qabel ma nagħlqu nitkellmu fuq Rafael bħala restaurant owner, tajjeb, aħna nafu li kien hawn backlash kbira min-naħa tal-COVID.
U fil-fatt tkellimna wkoll fuq xi pubs li nagħlqu l-Ingilterra u jiena fil-fatt fiċċejt li kien hemm 150 pubs li għalqu fl-ewwel 3 xhur ta' 2023. Nafu li prezzijiet anke biex tmur tixtri l-lum il-ġurnata l-ikel biex tmur ġo restaurant saru expensive ħafna l-prezzijiet tal-ikel ola. U aħna qisu bħala l-consumer qisha noħduha kontra il-ristoranti. Ekku. Ifhem. X'inhi s-sitwazzjoni tagħkom? Il-verità hija li kien hawn forsi min prova jabbuża. Però meta tibda tara n-numri, tinduna li illum il-ġurnata jekk se biex tiftaħ restorant ġdid, taħsebha sew ħafna, tkun taf x'inti tagħmel m'hemmx element żgħir ta' failure ifisser li ħadmur il-baħar. Le, profit margins m'għadhomx li kienu, definitely not, mhux qed ngħid li qatt ma jħarġgħu jiġu hekk, però m'għadhomx li kienu, I mean kollox tela n-nies jaraw l-għoli tal-ħajja fil-prezzijiet tal-ikel. Veru, però il-prezzijiet ta' jinnaf preventative maintenance, jekk titbiddel xi għodda, il-pagi. Services. Kollox, I mean consumables, affarijiet tal-ħasil, affarijiet ta' take, kollox tela, I mean karti biss kważi rdoppjaw fil-prezz, affarijiet basic ħafna, ġifieri kollox tela u kollox tela ħafna. Ġifieri, iva, ir-restaurants ġew labeljati, naħseb għamlet żmien u issa nies bdew jindunaw għax anke meta imorru il-convenience jew ħwienet oħrajn, okay, semmejtek għax jiena nieqaf ħafna għandhom, u tibda tixtri jew tmur ġa supermarket u tibda tixtri u xirja li kienet tiġik 100 euro l tiġik 160 jew 70, jew tidħol għal ġiex borosikel u nfaq 80 euro. Vera. Naħseb dik risposta inizjali m'hemmx għalfejn toqgħod, you know, toħodha ma' dawn in-nies, in-nies ħajindunaw li l-ħajja għolit. Kollox ogħla. Dalwaqt ġej il-miliet. Iva. Victory Kitchen. Mela, li nagħmlu Victory Kitchen fil-miliet, alla vol apparti li nipprovaw insajru xi ħaġa kemm iżjed speċjali mis-soltu. Vera? Ejja, tiħassa dak li jkun inbilit teħnadu ndjan u affarijiet hekk. Ħaqhom ħassa. Nipprovaw ukoll naqdu ġbir ta' regali mal daw il-familji għat-tfal tagħhom. Wow. U nagħmlu wkoll ġbir għat-tfal ta' Inspire li huwa fondazzjoni ieħor li jagħmlu xogħol kbir ħafna u għandna kuntatt tajjeb magħhom u kull sena nagħmlu xi ħaġa flimkien. Jiġifieri dis-sena nkunu qegħdin niġbru kemm għall-familji ta' Victory Kitchen u nerġgħu niġbru kemm ukoll għat-tfal ta' Inspire. Jiena naf li għatli l-proġett li jmiss trid proġett tiġbor il-flus biex kif tiġa għattilna Victory Kitchen komplit tkun tista' żżid. Jekk ikun qed jisimgħana xi ħadd li forsi jaħdem ma' xi kumpanija, you know, li jafu li għandhom is-CSR tagħhom li jagħmlu ħafna xogħol jew jgħinu bid-donazzjonijiet u irrid ikellimna napprezzaw ħafna għax mhuwiex żmien faċli. Ma nafux żmien għandna qudiemna laqqas għax qegħdin jgħidu li it could go anyway, kif qegħdin jgħidu mid-dera anke mhux hawn Malta biss anke barra minn Malta, ġifieri jalla nibqgħu għaddejn kif qegħdin, imma dak li jkun min jista' jgħinna napprezzaw ħafna kieku. X'ingħidlek Rafael, skużani, grazzi ħafna. Grazzi tal-istedina. Mhux tal-li ġejtaw, jien ħanajdlek grazzi ħafna ta' kollox li tagħmel, tal-karità li tagħmel man-nies li jiena għalhekk xtaqt inġibek ukoll għax ħafna laqqas jafu. U ukoll ħafna nies li ma jafux is-sitwazzjoni ta' nies oħrajn. Ta' ħafna familji. Ekku, dik il-verità. Għaw Malta. Ekku. Sfortunatament. Ma' bżonn ta' iżjed awareness, naħseb fuq fix-xena nazzjonali fis-sensiva. Dak li jkun jekk jaf lem xi ħadd fil-bżonn kapaċi jgħinu jekk ma jkunx jaf mhux ħajjinu żgur. Proset, jiena għalik għandi xi ħaġa żgħira tajjeb, grazzi lil Taġbix Perfumery, Icon by Antonio Banderas u inti ukoll ikona naf li ġimagħtejn ilu għat il-Norman Hamilton li huwa ikona minti ikona wkoll ta' in your element inti tagħmel ħafna ġid. Nerġa' nirringrazzjak u naħseb nirringrazzjak ħafna minn nies kollha wkoll li jent. Grazzi ħafna. Grazzi tal-istedina.
Jena, għabel ma naħt nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi, lill-Cotril għal-prodotti ta' xar, il-Garrick Hairstylist, lill-Morgan għal-ħwejjeġ, lill-Intercomp għal-iPad u l-Oxonas għas-set. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġjub lilkom minn Minizo, Amrita Foot Care and Wellness Center, The Imperial Slima, Banderas, the icon for hair,